L-imħallef Miriam Heyman ċaħdet li laqed b'mod proviżorju il-mandat ta' inibizzjoni li ressaq Jorgen Fenech biex il-kap tal-iskwadra tal-omiċidji Keith Arnaud ma jibqax imexxi l-investigazzjonijiet dwar il-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Il-qorti kritikat bl-aħrax il-medja li rapportat li l-mandat ta' inibizzjoni li ressaq Jorgen Fenech permezz tal-avukati tiegħu kien temporanjament milħuq. Ivverifikaw is-sorsi jekk joġobkom, qalet bi kliem ċar l-imħallef Miriam Heyman waqt ismih tal-mandat ta' inibizzjoni ta' negozjant Jorgen Fenech li ma jridx li Keith Arnaud jinvestiga l-każ. U għamel numru ta' allegazzjonijiet fuq l-ispettur Arnaud, l-investigatur ewlieni f'dan l-omiċidju li dwaru 50 jum wara l-qtil tresqu l-qorti 3 akkużati mixlija bil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. L-avukat fl-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali Victoria Buttigieg wieġbet għall-allegazzjonijiet li saru fil-konfront tal-mara tal-Ispettur Arnaud. Għamlet referenza l-istqarrija ta' Infrastruttura Malta li qalet li Marta Arnaud bdiet taħdem f'din l-aġenzija wara sejħa pubblika. Dr. Buttigieg qalet li l-Ispettur Arnaud huwa l-investigatur ewlieni fil-każ u ħadem mal-FBI u l-Europol. Qalet li huwa l-obbligu tal-Pulizija l-Ispettur ifakkar lil min jiġi investigat li hija responsabilità tagħhom li jgħidu l-verità. Saqsiet f'liema pajjiż il-persuna investigata tażel min jinvestigah. Intant, l-avukat ta' Fenech Marion Camilleri mill-uffiċċju ta' Franco De Bono qalet li mal-klijent tagħha ma tistax issir ġustizzja minħabba li skonti l-Ispettur Arnaud għandu rabtiet ma' Keith Schembri, allegat li dan l-Ispettur talab impjieg għal martu u natala. Il-ħamis fil-għaxija Schembri ġie rilaxxat wara li l-Pulizija qalet li m'hemmx ħtieġa li sur Schembri jibqa' jinżamm aktar taħt arrest. Allegat ukoll li Schembri kienet jagħti informazzjoni lil Fenech li kienet jgħaddielu l-Ispettur Keith Arnaud. L-avukati ta' negozjant Fenech allegaw li għandhom recordings, ittra, kuntratt ta' xogħol u ritratti ta' Keith Schembri bħala provi. Allegaw li hemm ritratt ta' Melvin Tewma jittannaq ma' Schembri f'Kastilja u li dan qabbadhom biex jagħmlu l-qtil. Allegaw ukoll li hemm it-tabib Adrian Vella li kien wassal messaġġi bejn Schembri u Fenech, iżda fl-awla ma ppreżentaw l-ebda provi biex jistostanzjaw dawn l-allegazzjonijiet. Intant qabel ma beda smieħ tal-mandat ta' inibizzjoni, Jorgen Fenech der fil-kurituri tal-qorti jitkellem mal-ġurnalisti fosthom tat-Times u ġurnalisti barranin. Sansitra wara li ħareġ mill-qorti indirizza lill-ġurnalisti. Preżenti fl-awla kien hemm id-deputati nazzjonalisti Carola Aquilina u Teris Komodini Kakija. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.